Meta sar eżerċizzju sabiex jiġu elenkati l-kuntratturi li operaw f'Malta, ir-raġel implikat fil-każ xokkanti tal-Mellieħa lanqas kien irreġistra bħala kuntrattur. Hekk saħqet l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin fi stqarrija maħruġa l-għada li seħħ dan il-każ fejn ikkundannat bla riservi l-mod kif allegatament ġie trattat il-ħaddiem li tħalla mal-art fuq bankina fi triq Selmun fil-Mellieħa. Dan wara li waqa' minoli ta' żewġ sulari f'sit ta' kostruzzjoni. L-MDA saħqet li l-kuntrattur tas-sit li fuqu kien qed jaħdem ir-raġel mill-Ghana lawu u lanqas qatt ma kien membru tal-assoċjazzjoni tagħha. F'sezzjonijiet tal-medja dan il-kuntrattur ġie identifikat bħala Glenn Farrugia. Intant fi stqarrija separata l-Kamra tal-Periti saħqet li wara dak li seħħ fil-Mellieħa l-industrija tal-kostruzzjoni laħqet livell baxx. Huma saħqu li sakemm il-kuntratturi ma jkunux obbligati jkollhom liċenzja sabiex joperaw, mhux ser ikun hemm il-qabża ta' kwalità li hemm bżonn. Il-Kamra tal-Periti qed tinsisti li d-diskussjoni fuq regolamenti l-ġodda dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi għandha terġa' tissokta filwaqt il-Kamra ser tesiġi li dawn ir-regolamenti ikollhom provvedimenti li jiskwalifikaw kuntratturi li jinstabu li kienu responsabbli għal feriment jew mewt tal-ħaddiema tagħhom jew ta' ġirien minħabba negliġenza tagħhom. Il-każ tal-Mellieħa xxokkja lil bosta wara li l-ħaddiem barrani ta' 32 sena waqa' żewġ sulari u li minkejja li l-imallem tiegħu qal li ser jieħdu l-isptar dan allegatament m'għamel xejn ħliftefgħu fi triq.